Illum nagħmlu tifkira ta' San Ġosafat Isqof u Martri. Ġwanni, għax dan kell isem milli omm u missieru insara Ortodossi tawh fil-Mamudija. Twieled f'Belt tal-Litwanja, illum fl-Ukrajina. Żotitu sar Kattoliku u meta daħal f'monasteru b'regola ta' San Basilju ħal-isem ta' Ġosafat. Bħala raeb ingħata għal predikazzjoni u ħadem bi sħiħ għall-għaqda tal-insara Ortodossi mal-Knisja Kattolika. Maħtur Isqof Ġosafat issokta bil-ħidma tiegħu għal konverżjoni tal-Ortodossi li inkullati għalih qatluh waqt rewwixta u xeħħtu l-ġismu fix-xmara minn fejn wara t-tella u ngħata difna kollha imħabba mill-uliet spiritwali tiegħu. It-tifkira tal-lum tħeġġiġna nitolbu u nistinkaw għall-għaqda bell-insara. Waqt li kienet imut, San Ġosafat qal: jiena ninsab fostkom bħala raj u lest li mmut għall-għaqda qaddisa tal-merħla mas-suċċessu ta' Pietru f'Ruma. Jixraqlu fuq fommu l-kelmiet: l-ispirtu tal-mulej fuqi għax hu konsagrani biex inwassal l-bxara tajba lil fqajrin u nħabbar il-ħelsien il-mjasrin.